ناكو مال بروغرامي هول لو كده انجل مي اي كريستيان بوزوتي لبروغرامي هول يكون مالا تقول جما فين نكمبلو نبروموفو للموزيكا لوكالي فلمكن مال ارتستي والكانتانتي لي كولي فلانترفيستي في البروغرام لو كده انجل نلقصو كل الدراسيوني لي سر يهدو سيبو كل داني بروغرام تالوم وفلو البارتي تا داني بروغرام سر ننتقو مال كانتانتا اميليا هوب كل كنت بريفيليج لي نفلي يدا بولا من مالتا ما سبت الحين كيف يكون تو مالتا مش هالكل شي سيب حين يا كيكول لك الويل مش هيك اكزاكتمنت وين ذيرز ويل ذيرز ا واي دايم جراتسي هافنا تالستدينا ان هافنا باش نجي فوق البروجرام تاعك نفلي دايم ين على جهاجا وديك يا ولا هرم بتكلم لندرا مسا سيبنا تشانس كيف حتى يا بنتي سو جراتسي هافنا مالا اميليا كل مين ما يافيكس كيف بديت الكاريرا تاعك believe it or not, من karaoke بديت. عشينا, jina, قبل كنت نسفن. عملت 16 years نسفن, jina, ma kompanija professionali, Maltija, kulla tjafa, مش عارفين يسموها. Umbat, كنت immur, kellini, għaf insomma sfina raġunijiet personali, u كنت immur karaoke ma sħabi, jina, ġast għal-pjaċil, għaskell l-idea li nistan kanta, ġeviri, u li għandi ġevuċi. U meta konti mur karaoke, kien dejjem iwaqqafni xi ħadd ikolli applaws kbir, jew jiġi xi kantant jgħidli l-allu jgħidli jgħidli nagħmlu duet flimkien jew xi ħaġa. U ngħid tara jien bis-serjetà u kien ngħidu li fejn titgħallem, kun ngħidu lhom jien ma nitgħallem imkien jien nisfen kont. Għaluli mela missek tagħti prova tibda. U bdejt insomma, u bdejt imur għand tutors naqa differenti, u mbagħad seb tutor u kienet qalt li kanta xi ħaġa barranija din. U għattilha kantajt la xaħġa naqra rock, għax jiena rock l-ewwel ħaġa li kont l-ewwel ġeneru li kont vera nħobb. U qalt li it's good, qalt li but it's not you, qalt li can you sing something else? U kantajt la Rome was built in a day ta' Morċiba, ta' flimi naħseb. U qalt li this is more you, qalt li this is what we're going to work on. U minn hemm skoprejt li jien għandi vuċi iktar soulish milli rock. U allura inti meta xi ħadd jgħidlek xi ħadd li jifhem iktar minnek għax jien fuq kollox kont għadni nibda dak iż-żmien u ovvjament din it-tuter kienet tifhem iktar minni. Min jiena biex ngħidilha lei jiena rock irrid nagħmel. Jekk hi qalt li l-vuċi tiegħek hi iktar soulish, mela jiena ħanaħdem fuq is-souli. Tagħti opinjoni u kellha raġun għax fil-fatt inħoss niskomda ħafna llum nipprova nkanta xi ħaġa oħra għax tant sibtu l-istil tiegħi li għandi dejjem daqsxejn element ta' jazz, soul dejjem qiegħed hemm, jiġifieri xi ħaġa naqra black hekk dik inħobba ħafna, u mbagħad l-element funk ukoll meta semmini sbal Stevie Wonder, eċetera, eċetera. U jogħġobni ħafna mbagħad ukoll l-istil ta' Shirley Bassey fejn għandek diva, jingħidu li ħafna inti diva jgħiduli. Għax nħobb nilbes, nħobb dejjem nirranġa u nagħmel, jiena l-axqa tiegħi ġast noqgħod still fuq xi libsa eleganti fuq l-istejġ u noħroġ dik il-vuċi kbira. Dik l-axqa tiegħi jiena. Innu tajt li fid-diski tiegħek għandek vuċi versatili fl-istess kien imbagħad. Eħe, jgħiduli li jien versatili ħafna, però mhux bil-forsi xi ħaġa tajba ta' dik tajjeb meta tiġi għall-entertainment għax inti jekk xi ħadd tibbukjak biex tagħmilu serata ta' entertainment irid jisma' naqra minn kollox hux vera. Ħalli inti tagħmel il kulħadd kuntent mill-udjenza, minn iħobb rock, minn iħobb hekk, minn iħobb hekk, u tajtu naqra minn kollox. Però mbagħad meta tiġi biex tagħmel bħali sifirt Londra biex nibda karriera mużikali hemmhekk tiegħi, hija importanti ħafna li taf xi stil ħatagħmel u fuq ix ħatkompli. Għax huma jarawk hemmhekk qisek bniedem mingħajr identità. Jekk m'għandekx, jekk inti kantant u m'għandek stil, qisek qed tagħmel naqra minn kollox. Allura dik importanti ħafna. Ħalli ħanajdu hekk jekk inti qed tagħmel innaf jazz, soul u funk darba fil tagħmel xi dance track ma jimpurtax. Imma mhux ħadd mur rock u mbagħad jazz u mbagħad soul, dika huma jarawha qisek ma tafx inti tagħmel. Allura hemmhekk u mbagħad tajjeb li inti ssib jgħidulu n-nix tiegħek li jkollok il-pubbliku tiegħek u ħadd adatta l-mużika tiegħek għal dak il-pubbliku u għalik ukoll għax inti fuq kollox mhux għall-pubbliku biss qed tagħmel il-mużika għalik ukoll għax jiena xi ħaġa li tagħmilni kuntenta ħafna. Allura sibt mezz kif nista' nagħmel il-pubbliku kuntent b'dak li qed jisma' imma li nibqa' kuntenta jiena wkoll għax illum
Isek il-kummerċjali l-iktar li kunu rridu jisimaw ħafna nies, janix hija inqas popolari li jisimaw jazz singer jew soul singer, però jiena dak jagħmilni kundenta, allura provajt li bil-mużika tiegħi dak li nikteb, provajt nagħmel xi ħaġa li nolqot naqra mit-tnejn li għandi jazz u soul elements fil-kanzunetti tiegħi li jkunu daqsxejn ta' pop ukoll. Allura n-nies hija ear friendly qed tifhem in-nies meta qed jismgħu id-diski tiegħi qed iħossu ċertu familjarità mhux daqshekk xi ħaġa barra mill-komun biex niftehmu. Semmejt dance track, kont ikkollaborajt darba ma' Lost Emotions. Ekku. Kienu miegħi wkoll fl-iskada preċedenti u fl-istess kien konna semmejna l-diska li kont kollaborajt magħhom. Rain naħseb u xek, Rain għamilna Distant Love ukoll, ħdimna nara fuq diski mhux ħażin, ma' dawk kienu it-tnejn li ġew signed minn record labels, waħda mill-Italja u l-oħra mill-Ingilterra. Mbagħad ukoll kont jiena qabilhom kont ħdim diġà fuq track ma' xi Ġermaniż ma' back to back DJs tnejn ukoll kienu kuntati hawn hemm fuq MySpace dak iż-żmien dak kont nuża fil-bidu tal-karriera tiegħi. U għaluli jekk irix nikkolabora magħhom u kont għamilt diska magħhom l-Ġermaniżi jisimhom Final Leon. Li wkoll ġiet signed minn record label Ġermaniża, ġifieri nsellem minn hawnhekk il-Ġermaniżi mhux ħajseguna, imma nsellem lil Lost Emotions, il-Anthony Meechan u Stephen Psajla jisimhom fil-fatt li huma żewġ back to back DJs Maltin li jiena ħdimt magħhom u kien żmien sabiħ dak ħafna għax hekk skoprejt ġenru ieħor li laqatni ħafna. Kellek ukoll kollaborazzjoni ma' band Tekt. Iva, eżatt. Tekt kienet l-ewwel band li jiena dħalt fl-istil tal-jazz daqsxejn. Ma kienx jazz waħdu, ta' kien mixture ta' folk qisu għax il-main person fil-band kien Franco Tartaglia li huwa kitarist bravissimu minn hawnhekk insellimlu wkoll u huwa kitarrist klassiku. Meta inti titgħallem stil ta' kitarra klassika bla ma trid ħajoħroġ naqra folk fija. Allura kien element ta' folk jazz b'daqsxejn soul ukoll għax fuq kollox jekk inti għandek timbru soul. Tkanta xi tkanta dejjem ħajoħroġ dan it-timbru, ġifieri ma tantx tista' tattih. Allura kien hemm dak il-jazz soul u folk f'dik il-band li hemmhekk bdejna wkoll nagħmlu xi events. U minn hemm bdejt nippromoti anke lili nifsi bħala kantanta li anke nagħmel events li nista' dak li jkun mmur inkantalu f'dak li jixtiequ insomma. U b'hekk allura inti f'dejjem fl-events tibda dejjem daqsxejn iktar soft bħala naqra jazzy u hekk imbagħad dejjem tibda ittihom climax sakemm tirriċċa dak il-livell ta' sfin li n-nies jibdew jħorġu jisfuna insomma, allura hemmhekk tit tkun versatili. Naħseb l-ewwel solo project tiftakru. L-ewwel solo project? L-ewwel solo project li kien Blind Girls. Dik kienet l-ewwel diska li jiena ktibt li jiena hemmhekk skoprejt li nista' nikteb il-mużika. Meta ngħid nikteb il-mużika ġifieri il-melodija u l-lirika tajjeb għax inti l-ewwel normalment tiġini idea bil-la la la biex niftehmu ġifieri ngħid la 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 la. U mbagħad nibda nivvinta l-krema l-magħha. What do you think? Qed tibgħu u nibda nibbildja hekk bil-mod bis-sillabi eċetera eċetera. U Blind Girls Whisper fil-fatt kienet l-ewwel diska li tfajt fuq MySpace li minħabba fiha mbagħad ġiet l-opportunità tal-Ġermaniżi. U minħabba l-opportunità tal-Ġermaniżi li mbagħad kont ħriġt allura song trans, u mbagħad kont għad jawni Lost Emotions kienu u bekk bdejt fuq ix-xena ta' trans ukoll. Jiena tajjeb li ngħidlek li bdejt nikteb il-mużika għax kelli opportunità nidħol ma' band tajba ħafna u kienu qaluli inti tikteb il-mużika u jien dak il-ħin għad mhux ngħidilhom le jien. Provaw. Qed ninkixef naqra. U għattilhom iva ta' naf nikteb, qaluli mela next rehearsal ġibilna waħda mid-diski tiegħek. U jien mort id-dan ħobbel is-sentimenti ta' moħħi nara kif ħanikteb diska. U rnexxieli nikteb diska insomma. U back update, ġifieri never say ma nafx. Tajjeb, qatt m'għandek tgħidha dik. Għajdilhom li taf in-nies u mbagħad ħabbella se wara kif qed tagħmilha. Għalli ma titlifx opportunità. Ser ngħaddu issa għal diski li kellek aktar riċentement. Sewwa.
Perplex City kienet waħda minn dawk is-singles li ser tibqa' tiftakar. Iva, iva ħafna għax kienet l-ewwel diska li ħriġt mill-EP li qed nipprepara għalih li se jkun kif għadlek mixture ta' diski ear friendly għan-nies, però fl-istess ħin bil-elementi li jiena nħobb ħafna li huma l-jazz, is-soul u jogħġobni ħafna l-element ta' James Bond jiena wkoll li f'Perplex City żgur ħadd isimgħu għax kulħadd għalli. Mal-ewwel ma li tfajt id-diska fuq Reverb Nation qalu li have they told you that the song should be in James Bond movies, jina tilhom kieku tajjeb u ma insomma issa naraw fejn tista' twassalna. Jina provajt għamilt xi ħaġa hekk fuq dak l-istil u s'issa ntoġbot, issa naraw kif nistgħu inkomplu minn hemmhekk għalhekk qed nitgħallem ġwera. L-istess kien bdejt ukoll bil-materjal l-oriġinali tiegħek. Ekku, ekku, għax Perplexity dik aktib tajjena fil-fatt li l-idea kienet Perplexity, għax inti Perplexity tfisser konfużjoni. Perplexity hija City of Confusion, allura li rrid ngħid biha jiena hemmhekk huwa li għandek versatilità, għandek elementi differenti ġol istess diski. Sewwa li flimkien jagħmlu stil wieħed, però xorta hemm ħafna influenzi f'kull diska. Sewwa li flimkien jagħmlu dak l-istil li huwa qiegħ ngħidulu soul pop. Jista' jkun, għax il-pop huwa xi ħaġa naqra kummerċjali, naqra ear friendly, mbagħad għandek is-soul li għal-vuċi t-timru tiegħek. Infatti waqt li nitkellmu bdejna nisimgħu ukoll fl-isfond Perplexity. Sewa. Waħda mis-singles ukoll l-oriġinali tiegħek. Sewa. Apparti minn hekk imbagħad kellek single ora li tista' tgħid nistema t-mux ħazin. Iva, għax dik għamilti l-music video, Story of My Life. Story of My Life. Mux tal-One Direction, ta' minnet jaħseb. Le, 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 le. Story of My Life tijaj, vera l-istoria ta' ħajti, ġifiri minn jaqra fija ħajkun jafni ħafna. Għax dik hija diska li ktib ta' qabel Perplexity fil-fatt, maħriġ ta' wara, għax hija personali ħafna. Allura, dak li jkun ma nkunx irid intih mill-ewwel l-istorja ta' ħajti, qed tifhem hekk, l-ewwel ittih jisek naqra spunt. Umbat ittih naqra iktar dejjem bil-mod l-udjenza. Story of My Life għamilt la music video minħabba fek fil-fatt. Hija titkellem rigward għax jiena persona li I'm against bullying ħafna. Jien kieku nista' naqgħad kumitat u niġġieled ħafna kontra min jibbulja għax ma niflaħiex din ħaġa li xi ħadd jaħseb li huwa akbar minn ħadd ieħor u ħajajrek b'xi ħaġa li minn għalih li hija inqas minnu. Ġifieri jiena oġġett bħal dak ma naħfrux tista' tgħid. U allura ħassejt li kelli nikteb diska dwaru wkoll. Li kelli wkoll bullying jiena fajti, ġejt ibbuljata ma nistix ngħid minn nies fajti. U grazzi għalihom jiena tgħallimt u grazzi wkoll għal minn m'emminx fija jiena llum għamilt iktar forza għax inti meta nies ma jemnux fik jew taqa' ħażin, jew tgħid issa I'll prove them wrong. U jiena bekk għamilt ħafna strength u għat I will prove them wrong. U bekk issa edha Londra nistudja l-mużika. Wasalt fej wasalt. I want to prove many people wrong. U fil-fatt se naraw dan il-music video, music video u koll interessanti minn għanta Amelia Hope u Story of My Life.
sometimes I delve into my mind, and I don't like what I find. So I thought I should share with you what my life is all about, nothing but the truth. I'm alive.
Lura għal-programma ta' kem segwejna il-music video minant ta' Meljaħu bu Story of My Life. Bla dubju, innu tajtli diski tijak huma influenzati minn diski bħala Adele u diski minant Amy Winehouse. Iva, jajdu li naqrad, l-imma liktar li jajdu li Bessie Winehouse lili. Nis literalment jajdu li Shirley Bessie lili, flok bismi jajdu li jek. Għandi naqra minn Shirley Bessie, vera. U jena ma konx naf qabel, għax jena minnix persuna li kont nisma li Shirley Bessie daqsek, għal-kem jena vintage u retro, ma konx nasal daqsek l-ura fi żmien li nisma diski ta' Shirley Bessie, pero still, issa li qed nisma'ħom napprezzhom ħafna u nista' nara li xi nsejdu lek, l-influenza vera mqiegħda, però mingħajr ma provajt tifhimni għax maqas biskon nisma'ħa qabel ma bdew jgħidu lek in-nies. Naturalment l-istil ta' James Bond però dejjem kien fija. Ġifieri Shirley Bessie or not dak dawk il-brass, ġifieri għandek is-saxophone, trumpets u l-orchestrations, ġifieri violini, eċetera. Dawk dejjem kienu xi ħaġa li jiena kienet affaxxinani immens. Għal-grazzja tal-ħanin Alla għandi ġenituri li għandhom taste tajba fil-mużika u koll, il-papa kien jixtri albums vera tajbin u bekk u koll, grazzja li għandi mhux hekk għandi influenzi li għamlu sens ngħidu hekk, tifhem. Għax bir-rispett kollu, ġifieri jekk tisma' ċertu diski tal-lum mhux ta' Maltin ta' barranin li huma kbar ħafna daw l-artisti, jien nibda ngħid imma din mużika. Għax kważi nħossni offiża kultant li l-mużika kellha taqa' f'dak l-istat, jiena qed nipprova nżomm elementi ta' dak iż-żmien, vintage retro, imma ovvjament namalgamu ma' ħoss ta' dan iż-żmien, issa 2015, ma nistgħux nibqgħu retro, però billi kollok element naqra retro, ma fiha xejn, anzi kollok nix tiegħek imbagħad, kollok udjenza għalik kuż vera. L-ewwel music video kellek iċ-ċans li tagħmel ukoll il-lonċ u fl-istess kien se kamet farewell għax li tmur ukoll Londra. Londra, eżatt, taqgħthom flimkienu. Eħe, dikha kont għamilt event fejn student ovvjament nies kollha li ħadu sehem fil-video. Qed naraw xi ritratti fil-fatt fis-sem. Eħe, kantajt ukoll fih xi ħaġa. Kienet sabiħa għax ridt ukoll naqgħada man-nies li kienu daqshekk importanti fil-ħajja mużikali tiegħi u anke fil-ħajja personali tiegħi. Biex anke kolli ċans ngħidulhom grazzi ta' dak li għamiltu miegħi. Farewell issa jiena grazzi wkoll lil min hemmen fija, però grazzi iktar nerġa' ngħidha lil min m'emminx fija, għax jiena kieku kulħadd qal li proset kemm brava. Kiku għadnijaw, mhux vera. Għax ngħid mela jiena għandi kollox diġà, ma jiena grazzi għal min m'emminx fija indunajt li fadalli x'nitgħallem u bekk ħadd il-pass li mort Londra u qed nitgħallem, issa qed nitgħallem u qed nitgħallem ta' vera għax hija challenge kbira. Issa fi New Year's Eve jiena kantajt, kont mistiedna biex inkanta private party u ħassejt id-differenza. Nista' ngħidha li ħassejt il-kant rajtu minn lenti differenti. Nitgħallem ħafna affarijiet qiegħda mhux biss kif tkanta ta' jiena hemmhekk qed nagħmel diploma in songwriting, jiġifieri irrid nimpruvja definitely l-istil ta' songs kif niktibhom jiena, definitely. Dejjem għandek fejn timpruvja fil-ħajja, dejjem qatt ma tiqaf titgħallem. Però qed nitgħallem ħafna on a broader angle, on a wide angle, jiġifieri inti hemmhekk jalmuk ukoll l-influenza tal-mużika kif inbidlet ma' żmien u għalxiex. X'kien għaddej fi żmien meta nbidlet il-mużika fil-history, fil-politics, nitlu f'dak id-dettall bħal Bob Dylan x'differenza għamel u x'influenza kien fuq ċertu diski. Elvis, li kienu għajdulu Elvis di Pelvis, dak Elvis ġi fi żmien fejn if you moved your pelvis, ġifieri jekk żdeglek tnaqra, kienet skandlu. Fil-fatt jekk tinnota il-movimenti kienu simple ħafna anke l-backing vocalists, jew jagħmlu xi ħaġa bidejhom kważi jew naqra hekk biss. Ma bil-kemm kienu jċaqlu? Dik għalhekk għax kienet tidher bħala skandlu li inti ċaqlaq naqra l-pelvis. Elvis imbagħad ġi rebellious, ġi b'dik is-saħħa hekk li jrid ibiddilha dik il-mentalità. U bekk insomma Elvis imbagħad għall-ewwel raw ikraħ, raħ kważi bħala demonju ġifieri li kien. Li hu mbagħad irna xilu wkoll jikser dik li kien hemm kontra l-mużika tas-suwed, għax qabel il-mużika tas-suwed kienet tinħebba minn nies għax ma kienx tiġi apprezzata minħabba l-ġilda s
sfortunatamente, il-kulur tal-ġilda. Il-lum will definitely far off minn dak, għanzi pjuttost ngħid li kważi l-aħjar mużika hija l-ġilda skura tittoħroġ, ġifieri ma tista' tgħid xejn kontra l-mużika sewda assolutament. U fil-fatt imbagħad daħlu nies anke bħal Bob Dylan f'dik l-influenza li nbidlet, nbidel il-ħsieb tal-mużika ta' ġilda skura, għax Bob Dylan kien jikteb ħafna protest songs. Jekk tisma' il-lirika ta' Bob Dylan, tinduna ħafna kemm kien jgħid kontra din il-mentalità. Mhux Bob Dylan biss, kien hemm ħafna affarijiet, għax imbagħad ġejna fis-psychedelic age ukoll fejn kien hemm ħafna l-Beatles u The Age of Love kienu jgħidula, insomma. Daw kollha kienu influenzi importantissimi throughout the years biex illum wasalna fejn qegħdin. Mill-aħħar mistoqsija, għattenna li ħad toħroġ EP u xek. Sewa, iva. U bla dubju għandek xi proġetti oħra li tittilħaq din is-sena. Ekku, l-EP ovvjament l-ewwel ħaġa, għax fil-fatt l-ewwel diska li semmejt inti Perplexity hija parti mill-album li l-album ħajkun jismu Perplex City ukoll. Li kifatt Perplexity tfisser City of Moods, jiena rrid noħloq moods differenti ġol l-EP tiegħi. Fejn inti għandek il-moods tiegħi tal-kantanta kif inħobb inkanta jiena. Però mbagħad fis-sess jien għandek elementi oħrajn biex iġġel in-nies jismgħu għall-mużika naturalment, se jkun hemm mużika naqra inqas kummerċjali ukoll. Però dik li tfisser. Il-proġetti l-oħrajn ovvjament huma ta' Londra mbagħad li ngħaddim l-eżamijiet kollha għax huma challenge kbira ġifieri. Grazzi. U jekk alla jrid kif diġa bdejt inkanta xi ħaġa hemmhekk, ġifieri għax l-iskola stess jorganizzawna affarijiet fejn nistgħu nkantaw jamming nights ma' jazz bands eċetera, anke ma' tutors stess ikollhom bands tagħhom u tista' tiġġemja magħhom. U tmur tkanta hekk bħala anke parti mill-credits tal-kors, ġifieri. Li hija esperjenza, titgħallem ħafna. Wieħed aħjar mill-ieħor hemmhekk. Ma tiddejjaqat tisma' l-mużika. Dak li jkun fejn jista' jagħmel kuntatt miegħek fil-social media. Naturalment hemm il-Facebook, jiena dejjem facebook.com/EmiliaHopeMusic kollek qegħdin, twitter.com/EmiliaHopeMusic, soundcloud.com/EmiliaHopeMusic. U għandi l-website ukoll. Il-website tiegħi hija www.emilia-hope.com. U hemmhekk jistgħu jisimgħu jikkuntattjawni li jridu. Grazzi, Amelia, għal-pieċir namelek din intervista. Anka jena, grazzi ħafna. Samt maħna u koll l-esperienzi li jettaddi minnom bħalissa f'Londra. Awguri u koll din is-sena u bla dubju ser ikomplu nisimgħu minn għandek fl-2015 ukoll. Bla dubju, grazzi ħafna Kristjan. Grazzi lilek. Amelia, bekk temmejna l-ewwel parti tal-programm Local Angle miegħi Kristjan Buzutti fil-tieni parti ser nintaqgħu ma' aktar ukoll intervisti f'għomek.